Il-festa ta' San Lawrence fil-Birguna tadbidu permezz ta' tluħ ta' bandiera unika bi stil oriġinali, fejn fuq ġiet impittra x-xabda ta' Grammastru Lavallett, iswar tal-Birgu u nofs b'dominanza l-arma tal-Belt rebbieħa. Fattur artistiku oriġinali li għamel din il-bandiera unika huwa l-isfond li jifforma mużajk impitteru li jaqbes l-10,000 biċċa. Din il-bandiera b'daqs ta' madwar 12 metru ittellet fuq id-dar Levita Martri, dar li hija dedikata għal San Lawrence, rinomata l-armar tal-festa tal-ola livell, l-interjur tagħhom żejjem bl-isbaħ dekorazzjoni reliġjuż. Id-direttur artistiku l-sit tad-dar Andrew Lawrence Zarb spjega ma' Net News iżjed dwar din il-bandiera bit-tema tal-Belt rebbieħa fuq l-assedju l-kbir. Din il-bandiera inħolqot biex taqqat set ta' 3 bnadar prinċipali għal-ġranet tal-festa, ġifieri qed ngħidu bandiera għal jum l-Antiviġilja li huwa 8 ta' Wissu, bandiera illi hija għal-lejlit il-festa u bandiera oħra għal nar il-festa. L-idea hija illi daw il-bnadar jitilgħu darba fis-sena biss. Il-bandiera ta' din is-sena hija il-bandiera tal-Belt rebbieħa fuq l-assedju l-kbir. Zarb kompla jispjega l-oriġinalità ta' din il-bandiera. Ħadd għamel set minn 3 bnadar kbar illi waħda hija tal-Belt rebbieħa, it-tieni waħda hija tal-Kolleġjata ta' San Lawrence u t-tielet waħda hija l-allegorija tal-Glorja ta' San Lawrence flimkien mal-virtujiet. Zarb spjega wkoll kif il-bandiera se tibda tittella fil-jum li n-novena ta' San Lawrence kun iddedikata għall-assedju l-kbir. Din is-sena il-qoddisa tal-assedju saret propju ftit tal-ħinilu u għalhekk fil-bidu tal-Marċ wara li ġi infakkar l-assedju fil-qoddisa tan-novena u għalqet bih in-novena se tittella din il-bandiera. Il-bandiera hija xogħol tal-artist Joseph Gallia li tifforma parti mit-3 bnadar ewlenin tal-arblu tad-dar Levita Martri għal ġranet tal-festa titolari ta' San Lawrence. F'din l-okkażjoni saret berik mill-Arċipriet Carmelo Busuttil. Għal dan l-avveniment ħadet sem il-banda Vittoriosana San Lawrence.